is-soltu l-ħsib ta' dizzjonarju ta' elf paġna ma tantx jinżel tajjeb mal-pubbliku. Iżda dizzjonarju ta' elf paġna li jitfa' dawl fuq il-ħajja maltija ta' seklu 18 fuq kollox minn riċetti għal qwil li ma domx jintużaw ma iqan għall-interess. Dan huwa fil-fat id-damma l nkiteb minn ġan Pit Franġisk Aġuż de Soldanis lura fl-1766. Dan u għadizjonarju malti taljan latin li wara iktar minn 250 sena mistur bħala manuskrit fil biblioteka Nazzjonali fil-Belt sa fl-axar ġib publikat bħala dizjonarju ta' klemantik u informazzjoni interessanti oħra. B'kollox il-proċess dam sit snin u involva traskrizzjoni, revizjoni u editjar. Proċess li fih involvi truħa Rosabel Karabot li spiegat kif wieħed sa jaqra dwar ikel tipiku ta' dakizmin u kif kienu jisajruħ tradizjonijiet bħal dik tan newiħa u xolijiet li jissa għaddew għal paġni tal-kodba tal-istoria. Naturalment ma jonqos tarif dwar il-sinna. Ek per eżempju id-djoma helwa kienet emba li kienu jużawa għal tifla daqxejn imbaċċa. In Jew inkella grixti illum nużaw għal persuna kemm xejn introverta. Dak izmin kienet fisser l-oppost persuna kattiva. Nsibu kol uwil biħ, eżempi l-lum nejdu għanżir taqtalu dembu għanżir jibqa, dak iżnin kienet għanżir taqtalu widintu għanżir jibqa. Damma u proġett ta' Heritage Malta, u għapparti t uffiċjali fawde x sibt kien għalbiħ bi pret speċjali waqt il-festival tal-ktib. Wieħed mil-publikazzjoniet riċenti ta' Heritage Malta li kontinwament toffri varietata kodba ta' dan it-tip biex tkompli s l identità Maltija.